Iqbal Masih. In-nistiġ ta' twabet. Ebda tifel m'għandu jieħu fidu strument ta' xogħol. L-uniċi strumenti ta' xogħol li tifel għandu jżomm fidu huma l-pinna u l-lapes. Qari tifel Pakistani Iqbal Masih li nqatel kiesa ħubira fl-1995 fl-età tenera ta' 12 sena. Iqbal kien tifel nisrani, trade unionista u attivist li sar simbolu tal-ġlieda kontra x-xogħol ta' tfal. Iqbal Masih twila fl-1983 fi ħdan familja fqira mir-raħal ta' Muritk, ftit kilometri l-bogħod mill-Lahore il-Pakistan. Missieru abbanduna l-familja meta Iqbal kien għadu tarbija u ommu, mara kattolika, ħarġet taħdem bħala ħassila fid-djar tan-nies ħalli tkompli tgħajjex lill-ulieda waħedha. Lil Iqbal kienu jieħdu ħsibu żewġ ħutu bniet akbar minnu. Kien laxqa tiegħu jiġri warajhom u jilgħab fl-għeliq qrib tagħhom. Kien żmien ferriħi li iżda ntemm ħesrem meta Iqbal kellu biss 4 snin u ommu ma setax tagħmel mod ieħor u kellha tissellef somma flus biex tagħmel it-tiex ta' aħuh il-kbir. Imprenditur Pakistani li sellifha 600 rupija madwar 8 euro ġiela tagħtih li xkejken Iqbal biex iħaddmu jinseċ twabet fil-fabrika tiegħu u bekk jagħmel tajjeb għad-dejn. Fil-Pakistan ħafna tfal kienu għadhom jitħaddmu l-aktar ġewwa fabbriki ta' twabet, tal-ħjata u tal-briks fost oħrajn. U tfal żgħar huma preferuti mis-sidin produtturi ta' twabet fini għax is-swabaġ kejknin delikati tagħhom huma aktar ħfief biex jorbtu l-ħajt oħxol li jintuża l-insiġ. Il-jum ta' xogħol li Iqbal u mijiet ta' tfal oħrajn kien jibda mażerni u jispiċċa 14 siegħa wara għal 6 jew 7 tim fil-ġimgħa. It-tfal kienu jintrabtu b'katina man-newl għax dawk kienu jippruvaw jaħarbu biex imorru lura għand il-ġenituri tagħhom. L-arja fil-fabrika kienet tkun fgata bl-abra ħoxna li jagħmel il-ħajt tas-suf. It-tfal kienu jaħdmu fi sħana kbira u mingħajr ventilazzjoni. Iqbal kien imġiel jaħdem il-ħin kollu bil-qeda kokka, tant li saritlu ħsara fix-xewka ta' daru li ma ħallitux jitwal iżjed. Fattur ieħor li affettwatlu saħħtu kien l-ikel nieqes minn nutrijenti meħtieġa għat-tfal tal-età tenera bħal Iqbal. Bħal kieku dan kollu ma kienx biżżejjed. Min ma jobdix kien jissawwat u jiddendera sigħat rasu l-isfel filwaqt li jitħalla mingħajr ikel. Iqbal Masih kien maqbud f'dan l-iskjavitu bla ma kellu lix kien ħiel kemm kien joqsu jagħmel żmien biex ommu tkun ħalset lura d-dejn ma sit il-fabrika. Imma miflok jonqos id-dejn kompla jiżdied għal fatt li s-sit kien qed iżid mas-somma mislufa l-ispejjeż tal-ikel, it-taħriġ u l-għodda li kien qed jagħti lil Iqbal biex jinsiġlu twabet. Meta kellu 10 snin, Iqbal irnexxielu jaħrab mill-fabrika u rid imur jirrapporta li pulizija mixiex kien għaddej u tfal oħrajn. Qabad jiġri u ma waqafx sakemm wasal quddiem l-asta tal-lokal. Iżda malli Iqbal għalilhom mnejn kien ġej, il-pulizija kien pront ħatfu minn spaltu u kaxkru lura għand is-sit tal-fabrika. Is-sit ċeħed ftit flus fidejn il-pulizija korrott b'turija ta' ringrazzjament u nimsejken Iqbal għala xeba biex jibqa' jiftakara u ma jerġax jitħajjar jaħrab. It-tieni darba li ħarab mill-fabrika kien biex jattendi għall-laqgħa tal-Bonded Labour Liberation Front, front ibbażat fil-Pakistan li kien ilu mill-1967 jiġġieled kontra l-iskjavitu ta' tfal. Dakinhar Iqbal bl-akbar mod spontanju u elokwenti tara kont dettaljat dwar minn xiex għaddejjin tfal il-sira taħt idejn sidin bla skrubli. Din id-darba Iqbal irrifjuta bis-saħħa kollha li jmur lura fil-fabrika. Membri tal-BLLF u l-fundatur tal-istess moviment serħulu rasu li kienu se jgħinuh u fil-fatt avukat tagħhom daħal f'konfrontazzjoni ma' sit il-fabrika sakemm fl-aħħar waslu fi ftehim sabiex jinħeles Iqbal u kull tifel u tifla li kien qed iħaddem biksur tal-liġi. Nallajt 1995 Iqbal flimkien ma' żewġ kuġini tiegħu kienu qed jirritornaw id-dar wara funzjoni li attendew fil-Knisja tar-Raħal ftit il-bogħod mid-dar tan-nanna li kien mar iżur. Iqbal kien rikeb ferħan ir-rota meta fħin bla waqt żagħżugħ ġie minn warahom f'karozza bil-ħġieġ skur, spara fuq Iqbal u qatlu fuq il-post. Dakinhar li qatluh Iqbal kellu miegħu Bibbja ktieb dwar l-Għid
u Santa ta' Ġesu. Il-mafja Pakistana li tmexxi l-industrija ta' twabet ridet tagħlaq ħalq it-tifel u xaħmet persuna dipendenti mid-droga biex twettaq id-delitt. Bil-qlubija ta' Iqbal Masih inħelsu ma' 3000 tifel u tifla mill-kruwa tal-iskravitù. Ix-xogħol sforzat ta' tfal għadu hemm imma l-ġlieda kontrih ma mititx. Ma dal-eroj kejken li dejjem saħaq bleħen oli u bleħen sod li tfal għandhom jingħataw lodda biex jitalmu u mhux lodda biex jaħdmu.